Kif fl-aħħar ġimgħat il-Gvern kien mifni bi kriżi wara l-oħra fiħdan diversi istituzzjonijiet fosthom l-iskandli fi Transport Malta kif ukoll fil-qasam tal-kultura, Roberta Bela insista li għandu fiduċja fil-pajjiż iżda ma ta' ebda indikazzjoni kif il-pajjiż jista' jkollu fiduċja fil-Gvern immexxi minnu. Fl-għeluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista Roberta Bela bbaża kollox fuq din it-tema iżda fl-aħħar ġimgħat rajna skandlu wara ieħor fiħdan is-settur kulturali li ma skandli kompletament intefgħu taħt it-tapit u minflok Bela għażel li kontinwament jattakka b'mod partiġan. Iżda ta' min wieħed ifakkar f'dik l-impjegata li kienet tiġi fastidjata sesswalment fuq il-post tax-xogħol bil-Ministru ta' Bela jinjora l-karba tagħha għal jimsħaħ. Iżda jidher illi l-Labor jażel lil min jisma' u jagħmel dan għal tal-qalba biss. Intant Bela ġab skuża wara l-oħra dwar in-nefqa ta' eluf ta' euro biex jippreżenta u ftaħar bil-budget illi wara kollox kellu mal-200,000 euro inqas fondi mis-snin passati. Waqt il-Gvern ta' Bela nefaq mal-14,000 euro f'konferenza li għamel eżatt wara l-budget quddiem Kastilja u 61,000 euro biex stampa u qassam f'kull dar f'Malta u Għawdex fuljett tal-budget mimli propaganda. Għaliex nirreklamaw dak li nkunu għamilna fil-budget u joħduha bi kbira għaliex aħna inħabbru dak li nkunu għamilna smajtuhom jgħidulna jekk il-budget huwa tant tajjeb għalulna hemm għalfejn toqgħodu tirreklamawh mur obsor ngħidilhom jien. Total ta' aktar minn 75,000 euro kollha minn flus it-taxxi tal-poplu Malti u Għawċi Bela bejn attakk partiġan wieħed wara l-ieħor jipprova jiskuża din in-nefqa minn but il-familja Maltin u Għawċin.